Fl-aħħar ġimgħat kull min kien qed isuq fl-inħawi tal-flyover tal-Marsa jew fit-triq ta' Ħattart fejn qed isir ix-xogħol fuq is-Central Link seta' jinnota fenomenu ġdid, muntanji ta' radam. Dan hekk kif jidher li minkejja li ż-żewġ proġetti kienu ilhom pjanati is-snin, xi ħadd nesa jippjana b'serjetà x'se jsir mill-iskart kollu tal-kostruzzjoni iġġenerat minn dawn ix-xogħlijiet. Tant li Infrastructure Malta ħarġet ordni biex jieqaf ix-xogħol kollu relatat mal-bini mill-ġdid u l-manutenzjoni tat-toroq. Dwar din is-sitwazzjoni li nħolqot il-Partit Nazzjonalista qal li għan nuqqas ta' pjanar fit-tul minn Gvern Laburista qed ibati iċ-ċittadin. Id-deputati tal-Partit Nazzjonalista Tony Bezzina, Kevin Kutajjar, David Take u Edwin Vassallo qalu li dan il-Gvern ma kienx kapaċi jantiċipa xi problemi setgħu iħabtu wiċċhom magħhom il-kuntratturi tat-toroq fir-rigward ta' remi ta' materjal ta' kostruzzjoni, bħalma kienx kapaċi jirrispetta ftehim li ffirmaw stess fi frar tal-2019 fejn il-prezz tar-radam kellu jibqa' fiss għal perjodu ta' 18-il xahar. Minflok, il-prezz tar-radam tela minn 8 euro għal 15 euro t-tunellata, bil-problemi kollha li tali nuqqas ġab miegħu. Huma qalu li minflok ix-xogħol fit-toroq tagħna ħaspin tal-quddiem minħabba ċirkustanzi li għaddej minnhom pajjiżna bħalissa, il-Gvern iddeċida li jwaqqaf ix-xogħlijiet kollha relatati. Dan, komplew jgħidu, ser iwassal għal inċertezza kbira fost daw kollha li l-għejxin tagħhom jiddependi minn fuq din l-industrija, kif ukoll inkonvenjent kbir għal min joqgħod fit-toroq affettwati mix-xogħlijiet. Barra minn hekk in-nuqqas ta' pjanar tal-Gvern ser iwassal konġestjonijiet sħaħ ta' traffiku meta Malta terġa' lura għan-normal u x-xogħlijiet fit-toroq tagħna li setgħu jitlestew f'dawn iż-żminijiet ikunu għadhom nofs leħja. Il-Partit Nazzjonalista appella lill-Gvern biex b'mod serju u b'rispett sħiħ lejn l-ambjent ta' madwarna jindirizza din il-problema billi ma jibqax ikaxkar saqajh u permessi li ilhom pendenti għal snin sħaħ għal estensjoni ta' barrieri jew barrieri ġodda biex jirċievu radam ġo fihom ikunu proċessati immedjatament u fl-istess ħin jassigura li ftehim dwar rati ta' rimi ta' materjal tal-kostruzzjoni ikunu irrispettati.